Ikomplu joħorġu aktar dettalji xokkanti dwar il-mod li bih kienu jitmexxew l-aġenziji fih dan il-Ministeru tal-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino. Eleanor Ċantar, li ġiet impjegata minn żewġa li huwa kien ukoll is-segretarju permanenti fih dan l-istess Ministeru, ingħatat 25,000 euro f'sara fuq perjodu ta' 18-il xahar. Il-maġġor parti ta' din is-sara ngħatat lil Ċantar lejliet l-elezzjoni ġenerali meta kienet qed taħdem lejl u nhar sabiex ittella l-attivitajiet tal-kampanji elettorali ta' George Pulicino. Huwa mifhum li Ċantar kienet tagħmel sal-ħinijiet bikrin ta' filgħaxija taħdem fuq il-kampanja ta' Pulicino u wara kienet tispiċċa tidħol 5 sigħat jew aktar tard fuq il-post tax-xogħol tagħha. Għal dan il-ħin kollu, Eleanor Ċantar kienet titħalla xorta waħda u kienet saħansitra tiddikjara sigħat ekstra bħala sara. Din is-sara splodiet bejn il-perjodu ta' Jannar 2012, iż-żmien meta beda jberraq sew l-inkwiet intern fih dan il-gvern ta' Lorenz Gonzi u d-9 ta' Marzu 2013. Barra minn hekk l-overtime approvat lil Ċantar matul il-perjodu ta' Lulju-Diċembru 2011 għadu ma ngħata l-ebda rendikont għalih. Din kienet parti mis-sara li ngħatat lil Mart is-Segretarju Permanenti tal-eks Ministru Pulicino matul id-dawn l-aħħar xhur, ammont li f'Novembru tas-sena 2012 laħqu l-ammont rekord ta' aktar minn 3,000 euro. Min barra dawn l-eluf ta' euro lil prim canvasser ta' George Pulicino ingħatat ta' kull xahar ingħatat ukoll il-fondi sabiex tagħmel kors fl-università, kors illi ġie finanzjat direttament mill-kumpanija Wayserve illi taqa' wkoll taħt il-Ministeru ta' Pulicino. Dan kollu jqajjem numru kbir ta' mistoqsijiet li George Pulicino għadu ma weġġibx sal-ġurnata tal-lum. Mistoqsijiet li jduru ma' eluf kbar ta' euro minn flus il-poplu li tpoġġew fil-but tal-prim canvasser tiegħu.